Min huma 3 kandidati? Jiena, Mina Ġektolu u Ralf Kassar. Sewa. Strateġikament, ma sibix problematika li qegħdin 3? Għax tintilef il-voti tajt? Eżatt. Ifhem. Fija tajjeb u fija l-ħażin għaliex. Ferra għalek. Iju ferra. Tista' tkun li jien ma naħsibx li ħattelfilna l-voti. Fil-bidu nammetti li kont naħseb hekk. Però il-fatt li għandek diġà 3 min-nies pushing li jridu joħorġu għal-MEP hija xi ħaġa ta' kif ta' ftaħira li il-Greens għaliex għandna il-kandidati qabel kien dunna manna l-ħadd jew m'hemmx biżejjed. Issa għandna 3. I don't rule out li forsi jkun hemm ir-raba' wieħed jkollna anke l-kulur fuq il-vot għax inti minn 4 l fuq ikollok il-kulur. Ikollok minn 4 fuq, ikollok 4 kandidati, ikollok il-kulur fuq il-vot. Aħdar, ġifieri, inti s-soltu d-dorri bil-blu, bl-aħmar, u aħna forsi jkunu bl-iswed, jkunu bl-aħdar. Bħalissa il-kulur tagħkom aħdar x'intom ADPD, aħdar orange. Iva, ma ġeneralment we stick to green għadu nagħmlu, anke biex tipprintja aktar jidher aħjar. Ġidi l-għażla kienet, taħseb li hemm dominanza ta' politika tal-Greens f'din il-koalizzjoni. L-ideoloġija l-iktar b'saħħitha hija tal-Greens? Ifhem, għandek jisu kompromess ta' 2. Nammetti li along the years aħna fl-aħħar mill-aħħar ADPD, the Green Party. So, ħajkun hemm iktar idea ta' green, ma ngħidulx le, però mal-PD sibna għalhekk saret il-coalition ħafna affarijiet in common u għaqadnihom flimkien. Imma billi ngħidu li as a whole aħna Partit Green ma naħsebx li hemm xi ħaġa ħażina. Le anzi naħseb fl-epoka li qegħdin ngħixu fejn l-ambjent huwa daqshekk fil-quċċata tal-aġenda pubblika naħseb Green Party għandu ħafna vantaġġi. Nixtieq nerġa' mmur fuq l-istrateġija għax naħseb li dik hija waħda mill-affarijiet li hemm bżonn li taħsbu sew fuq għax intom qed tiġġieldu kontra żewġ ganti sewwa. Iva mela. Għandkom parti minn narrattiva tagħkom hija tipo isma' għatu l-1 lili, 2 whoever, 3 whoever. Ħalli l-vot ma jinqasamx. Għax ejja nkunu skjetti. Iċ-ċans li jitla kandidat mhux taż-żewġ partiti diġà diffiċli. Il-ċans li jitla iktar minn wieħed huwa impossibbli. Ma taħsibx li għamel ħafna iktar sens li tingħaqdu kollha wara kandidat wieħed. Ifhem dik hija strateġija li nistgħu nużaw. Matematika. Li tissejjaħ di star candidate ukoll għandha semgħalija fej inti all right għandek 3 kandidati. Però nistgħu ovvjament dejjem niddiskutija ma' sħabi nippuxjaw il xi ħadd wieħed minna li tipo ara inti tista' tkun our star candidate. Nistgħu iwa mela naħdmu fuq hekk, ġieli tħaddittuha. Biex kun bħalissa le. Però hija xi ħaġa li nistgħu niddiskutuha iktar ma jasal iż-żmien tal-MEP. So bħalissa bej sajfu bej daka ma iktar ma nkunu qrib id-data hija xi ħaġa li nistgħu niddiskutuha bħala partit. Timmaġinak fil-Parlament? Iva. Ma nara għax le, inħoss li għandi l-attitudni tajba, l-idejat tajba u l-enerġija u li nkun kapaċi f'dak li nagħmel. Ġenwinament, kemm taħseb li huwa kbir bħala percentaġġ iċ-ċans li inti tkun l-ewwel MEP ta' 3 partit ta' pajjiżna? Percentaġġ li nitla' ġifieri 51% ħassa naraw. Taħseb li inti l-iktar persuna li qatt kellha ċans li tieħdu dal-pastoriku? Ifhem, qabli kien hemm Kassola, ġifieri wara Kassola bl-ikbar umiltà naħseb iwa. Wara Kassola? Le. Daqsek, waddaba, le. Jien nemmen fija nnifsi. Għax-xogħol li nagħmel għall-affarijiet li tajt għal kull darba li ħriġton
għal kemm jafun in-nies, iva. Probabbli Kassola se jkun rivali tiegħek f'din l-elezzjoni. The more the merrier. Jażlu n-nies, ġifieri. Ma taħsibx li tridu tkun aktar makakki? Ifhem. Nistgħu, mela le. Ġifieri. Ma taħsibx li għandkom bżonn aktar konfoffa minn wara l-kwinti? Kif qed ngħidha lilek. Mhux bejnietna. Ija mela. Għax met jarana ħattu. Ejja. Dak narawh jienu. Mela, tlaqna?